L-imħallef Giovanni Grixti ordina li l-eks Prim Ministru Joseph Muscat b'effett immedjat jingħata aċċess għal partijiet ta' fejn jissemma fl-inkjesta maġisterjali tal-Vitals. L-imħallef ordina li dokumentazzjoni li għandha tiġi esebida għandha wkoll tinżamm fis-sigreta tal-istess imħallef. Tali dokumenti għandhom jibdew mill-mument li jisem l-eks Prim Ministru jissemma sal-aħħar tal-investigazzjoni. Dr. Grixti ordina lill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali biex jagħti aċċess għal din id-dokumentazzjoni kif tenna li ma jistax jasal għal konklużjoni dwar il-kawża li qed jippresjedi. F'din il-kawża kostituzzjonali, Dr. Muscat qed isostni li d-drittijiet tiegħu inkisrulu billi l-Maġistrat Gabriella Vella mexxiet bl-inkjesta fil-konfront tiegħu. Għalhekk l-imħallef Grixti rimarka kif l-inkjesta hija evidenza għal dak li qed jallega Dr. Muscat. Madankollu l-istess ordini ordinat li l-partijiet li ma jikkonċernawx li l-eks Prim Ministru għandhom jinżammu mill-Avukat Ġenerali. L-eks Prim Ministru qed jiġi assistit mill-avukati Charlon Guder u Vince Gallia. Sa dan it-tant iżjed tard waqt intervista fuq Left Living, Dr. Muscat tenna li la darba jintem kollox u il-Partit Laburista u anke l-pajjiż se joħorġu aktar b'saħħithom fil-waqt li se jitkisser għal kollox minn wara din il-kitba. Għalhekk ġara fl-inkjesta Igrant u hekk se jerġa' jiġri issa. Tenna b'konvinzjoni li fl-aħħar mill-aħħar se jirriżulta li saret froġa u minn warajha se jispiċċa jaħrab mill-pajjiż kif għamlet Marija Fimova u wara se jitlob li l-11 miljun euro li ġiet tiswa l-inkjesta minn nies li jinstigaw dak kollu u mhux mill-poplu. Dr. Muscat fisser li l-mod kif saru l-affarijiet kellu ħsieb li ħafna nies jitwerru u li l-gvern u l-pajjiż jispiċċaw paralizzati. Iddeskriva wkoll bħala daqqa żleali ħafna fil-konfront ta' Deputat Prim Ministru Chris Fern biex jiġi mfixkel milli jieħu l-kariga li tistħoqlu ta' Kummissarju Ewropew u bħala sforz biex bniedem onest bħalma u Edward Cicluna jiġi mġiegħ li jirriżenja minn Gvernatur tal-Bank Ċentrali.